Jingħata bidu għal Invisibli, festival li fuq medda ta' xahar se jġielet l-istigma dwar is-saħħa mentali fost iż-żgħażagħ. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-ċentru tal-Aġenzija Żgħażagħ ingħad li l-festival se joffri spazju sikuri u kreattivi fejn iż-żgħażagħ, il-ġenituri u l-youth workers jistgħu jelbu l-istigma marbuta mas-saħħa mentali u jesploraw it-tifsira tar-reżiljenza u l-benesseri. Il-bidu tal-festival jaħbad fil-jum id-dedikat għal prevenzjoni tas-suwiċidju u jagħlaq fl-10 ta' Ottubru fil-jum id-dedikat għas-saħħa mentali. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma spjegat li tul il-festival se jittellgħu bosta inizjattivi fosthom workshops ta' sfin u teatru, sessjonijiet ta' għajnuna għall-ġenituri u għal dawk li appoġġjaw lill-komunità LGBTIQ+, laqgħat tal-youth workers, sensory walks u attivitajiet oħra ta' esplorazzjoni u riflessjoni. Bat ukoll sa mmorru fl-qdiet. U l-idea hi li mmorru fl-qdiet fil-kasina tal-banda, fil-laqdiet taż-żgħażagħ fejn sa nlaqgħu dawn iż-żgħażagħ, ħanlaqgħu il-dawk li jaħdmu ma' dawn iż-żgħażagħ biex nagħtuhom iktar ħiliet ta' kif għandhom jaħdmu maż-żgħażagħ jekk jaraw il dawn iż-żgħażagħ anzjużi, jekk jaraw il dawn iż-żgħażagħ qegħdin ibatu minn xi kundizzjoni. Sostniet li llum aktar minn qatt qabel hemm bżonn li ż-żgħażagħ jingħataw vuċi jkollhom post fejn jistgħu jiftħu qalbhom f'post mingħajr ġudizzju. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Kita Zzopardi-Tanti qal li dan is-suġġett għadu tabu għal ħafna għal is-suwiċidju huwa tielet l-aktar kawża komuni wara l-mewt taż-żgħażagħ. Saħaq fuq il-bidla fin-narrattiva dwar is-saħħa mentali u sostna li m'għandniex aktar naċċettaw kultura ta' silenzju imma fuq l-importanza tal-empatija u s-sostenn.